Il-Pulizija Maltija tad-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Kriminali arrestat Malti brabta ma' serqa ta' numru ta' sriken li ma' serqa seħħet fi Franza. Dawn is-sriken uħut minnhom instabu il-Marsa. Kollox beda meta l-Pulizija tan-Normandija ftit ta' xhur ilu talbet l-assistenza tal-Pulizija minn diversi pajjiżi Ewropej fosthom il-Pulizija Maltija permezz ta' European Investigation Order. L-għajnuna ntalbet wara serqa li ġiet irrappurtata xi snin ilu ta' sriken li jiswew l-eluf kbar ta' euro. Wara ġimgħat ta' investigazzjonijiet, il-Pulizija Maltija tad-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Kriminali ġie konfermat li wħud mis-sriken setgħu kienu f'xi proprjetajiet f'pajjiżna. Wara jiem ta' osservazzjonijiet fl-aħħar sigħat, il-Pulizija Maltija wettqet operazzjoni fil-Marsa u hawnhekk instabu uħud mis-sriken li allegatament kienu nsterqu minn Franza. Brabta ma' dan il-każ, il-Pulizija żammet taħt arrest raġel Malti. L-investigazzjoni tal-Pulizija brabta ma' dan il-każ għadhom għaddejjin.